Christabel Borch, rebbieħa tal-Malta Eurovision Song Contest il-ġimgħa filgħodu għamlet żjara ta' korteżija lil kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista feraħ lil Christabel u lit-tim tagħha għas-suċċess miksub fil-Festival tas-Sibt li għadda. Christabel fissret li l-kanzunetta rebbieħa tabu inkitbet biex titqajjem kuxjenza dwar is-saħħa mentali. Qalet li hu messaġġ personali ta' kuraġġ li jħeġġeġ lil kull min għandu bżonn biex ifittex l-għajnuna. Staqsejna kif inbidlet ħajjitha f'din il-kważi ġimgħa minn meta rebħet il-festival. Inbidlet ħafna fis-sens li ma tantx għandi ċans nagħmel xejn. Għandi ċans nagħmel ħafna affarijiet, imma dak kollu li kont nagħmel qabel mhux qed insib ċans għalih li mhix qed ingerger, ġifieri. Nipprova nlaħaq ma' kollox, però I'm still in disbelief about it, ġifieri. I'm really grateful for what happened last Saturday. Naturalment l-impenji għal Christabel se jkomplu dejjem jiżdiedu kif joqrob il-Eurovision Song Contest li se jsir f'Mejju f'Lisbona fil-Portugal. Issa tkun qed tirrappreżenta lil Malta fit-tieni semifinali li se ssir fl-10 ta' Mejju. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll iċ-Chairman Eżekuttiv ta' Media Link Communications Pierre Portelli u l-Aġent Kap Eżekuttiv tal-PBS Charles Dalli.